Eżami fuq it-tliet dmirijiet. San George Preka jistedinna biex namlu eżami fuqna nfusna dwar 3 dmirijiet. Id-dmir lejn Alla, id-dmir lejn il-proxmu u id-dmir lejna infusna. Eżami dwar id-dmir lejn Alla. Kull bniedem huwa maħluq biex jaraf, iħobb u jservi lil Alla u bekk isalva ruħu. Perswas inti xejn li Alla u li jippremja t-tajbin u li jikkastiga l-ħżiena? Tara fik il-fidi mill-biża' ta' qalbek? Tagħti inti kunsens malli tintebaħ li Alla ma jridx dak il-ħsieb, dik ix-xewqa, dik il-kelma, dik l-opra. Tinsab fik l-indifferenza tal-istat li tkun fih? Jidhirlek li inti tħobb b'qalbek kollha lil Alla meta għadek ma tajtux kollox? Pront inti li tissagrifika kollox biex ma tagħmilx dnub? Tagħmel inti l-mezzi biex ma titbieċ mill-ħbiberija ta' Alla? Taħseb inti li tigglorifika l-Alla bl-opri tiegħek meta m'għandekx intenzjoni retta u meta il-volontà tiegħek hija marbuta mad-dnub il-mejjed. Taf inti kull ma għandek temmen u kull ma għandek topra? Tista' inti tgħid bil-verità ma' San Pawl li tixtieq tmut biex tingħaqad ma' Alla?